Mill-2017 il-Gvern wettaq xogħlijiet ta' manutenzjoni u tisbieħ f'madwar 600 blokka ta' akkomodazzjoni soċjali. Hekk intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Ħalmula fejn ingħata rendikont ta' dawn ix-xogħlijiet. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes spjega li 54% tal-istok ta' djar tal-Gvern raw xi tip ta' tisbieħ jew manutenzjoni. Il-Ministru Galdes qar kif numru kbir ta' dawn id-djar kienu bnew fis-sebgħinijiet u f'ċertu każijiet ir-residenti li jgħixu fihom ma jiftakrux l-aħħar darba li raw xi tip ta' manutenzjoni. Huwa qal li dawn mhumiex biss binjiet, imma djar ta' mijiet ta' familji u għalhekk il-Gvern qatt mhu se jkun kuntent bix-xogħol li jagħmel u għalhekk il-ħidma tiegħu tkompli. ċertament il-ħidma tagħna mhux se tieqaf u ħatibqa' għaddejja għaliex huwa fid-dover tagħna li nibżgħu wkoll għal dawn l-appartamenti wkoll u anke ntejbu l-kwalità tal-għajxin tal-familji tagħna u l-ħsieb huwa li anke issa nkomplu bil-kampanja ta' installazzjoni ta' aktar lifts b'binjiet antiki, ta' aktar reġenerazzjoni ta' interventi wkoll ta' restawr li jsir f'binjiet bħal dawn biex bekk ovvjament jingħataw dejr aħjar u ma jkunx hemm differenza mal-binjiet tal-lum. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey sostna li kienet tkun inutli kieku l-Gvern iffoka biss fuq il-bini ta' akkomodazzjoni soċjali ġdid u jabbanduna binijiet eżistenti. Huwa kkonferma l-importanza tal-installazzjonijiet tal-lifts fejn hu possibbli sabiex dawn id-djar ikunu aktar aċċessibbli. Min-naħa tagħna bħala awtorità kellna għażla jew li nieħdu ħsieb biss l-integrità strutturali tal-binja u hemmhekk ikollna madwar 200 talba fix-xahar għand l-awtorità. Però ma rridniex nifqu hemmhekk biss. Ridna naraw li barra l-manutenzjoni u t-tiswijiet ikun hemm ukoll xogħlijiet ta' tisbieħ fuq il-faċċati, fuq il-komun u issa iktar u iktar nintroduċu lifts fondi nazzjonali jew fondi Ewropej ġieli fejn hu possibbli f'daw il-blokok ta' akkomodazzjoni soċjali.